Fil-Parlament Ryan Kallusi konferma li xarilu s-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri għaddiet l-abbozz ta' liġi dwar l-Awtorità tal-Artijiet lill-Oppożizzjoni. Minkejja dan baqgħet m'għamlet ebda proposti. Fil-Parlament l-abbozz ta' liġi li joħloq awtorità indipendenti jkompla jkun diskuss fl-istadju ta' tieni qari. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Simplifikazzjoni Amministrattiva Deborah Xkembri qalet li l-liġi għaddiet għand l-Oppożizzjoni aktar minn xahar ilu, iżda ma waslet ebda forma ta' risposta. Tajthom żmien ta' madwar 15-il ġurnata fejn għall-inqas jagħtuni feedback, imqar feedback ġenerali dwar dak li huma jaħsbu li huwa tajjeb jew ħażin dwar l-abbozz. Jiena kont open ħafna magħhom għedtilhom illi nistgħu niddialogaw ħalli ikollna abbozz dejjem aħjar. Jekk wieħed jaħseb li l-liġijiet tal-pajjiż jiġu mibdijin dejjem perfezzjoni wieħed ikun qed jiżbalja allura huwa tajjeb illi aħna nikkonsultaw. Feedback min-naħa tal-Oppożizzjoni ma waslitx sa dil-minuta, jiġifieri għadda iktar minn xahar. Da minkejja li kemm il-darba l-Partit Nazzjonalista prova juża d-Dipartiment tal-Artijiet biex jieħu kapital politiku. Għalkemm fih danu għandu min kien ikkundannat għal mod kif mexxa meta kien responsabbli hu. Is-Segretarju Parlamentari Xkembri stiednet li l-Oppożizzjoni tressaq suġġerimenti anke waqt it-tieni qari, filwaqt li spjegat li kien hemm konsultazzjoni diretta mal-pubbliku u ma' min jaħdem mad-Dipartiment tal-Artijiet. Dawn irrispondew biħġarhom, iżda l-Oppożizzjoni ġabet biss skużi. Le sissa bażikament skiet assolut. Jiena meta staqsejt informalment lill-wib tal-Partit Nazzjonalista jekk għandhom x'ingħaddew il-15-il ġurnata li tajthom formali biex ngħid hekk, kellhom anke s'issa dejjem jistgħu jibqgħu jagħtu l-input tagħhom ma s'issa ma wasalx. Għalli isma' li 15-il ġurnata kienu ftit wisq. Skuża li s-Segretarju Parlamentari temmen ma tagħmel ebda sens. Aktar u aktar meta tqis li b'kollox l-Oppożizzjoni spiċċat kellha ċans xahar sħiħ. Għal oppożizzjoni illi taf bil-problemi kollha li kien hemm matul is-snin, għal dawn is-snin twal fuq il-problemi dwar id-Dipartiment tal-Artijiet, jiena kont inħoss u nqis illi kellha tkun oppożizzjoni preparatissima bil-kontribut tagħha. Mhux 15-il ġurnata naħseb li kieku tajt lill gvern jien naf 15-il siegħa ukoll kien jiġi blista pakkett ta' ideat ta' kif għandna nibdlu u jekk wieħed jaqra għandek 15-il ġurnata biex taqra liġi li f'sija tista' taqraħa b'oppożizzjoni li hija mimlija bħalna avukati ma nħoss li 15-il ġurnata huma ftit u li m'għandek xejn assolutament xtajt fuq liġi bħal din li se tirristruttura mill-qiegħ id-Dipartiment tal-Artijiet. L-Awtorità tal-Artijiet se tippromovi l-użu tal-art u tal-proprjetà b'mod sostenibbli u se tagħti pariri lill-Gvern dwar kif għandhom ikunu mfassla regoli f'dan is-sens. Il-Bord ta' Governanza se jkun magħmul minn 10 membri li jinkludu membru parlamentari nominat mill-Oppożizzjoni.